Signori għawek edin naddu koll għal diklija il-ħames finali tal-program ta' Lum għawek ċis il Summer Championship klassi silver il grupp A għawek il-ħames finali tal-lejla fejn edin naraw il-dawn il-11 il-parteċipant u dimdan il-publiku tant numeru għawek fejn bin numru 2 insibu l-Alinea 3 Diamant Duruel bin numru 4 Jador Sugar 5 Diabolo Castellet 6 Time to Pay the Pipe bin numru 7 Gosse Fredano 8 Carlos Dugarabin, bin-numru 19 fil-lira Definei Ashra Mojo Express, bin-numru 11 Moon Zappa bi'n numru 12 Elite Love Pasmarika u bidu uffiċjali minna u ftit momenti johra għal din il-ħames tiġrija tal-program tal ħames finali grupp A għawek tal-klassi silver 2140 metri jibdew propju minister dawn il-parteċipanti Klub saħtu għawek għal-ġador xugalli nexila tiħu il-kmant mill-ewel ta' din tiġrija minn dak li huwa time to pay the pipe li u kol etim ta' veloċi għal Dylan malna ħata barra għawek tal-leaders biexbek kif edin naraw u finalment time to pay the pipe li nexilu biftit marġni jemmek il-kmant minant deklija ġador xugal iżom tini pozizjoni wara dar leader lider un batt fdik għal-orni għana l-diamandu ruwe lissa iħat jinn fil-tilet pozizjoni minn zimel ta' dak li Michael Ellu man'naħata ta' barra tal-leader lider zawek f'din il fazi permess ta' Diabolo Castellet u Diabolo Castelletto li finalment sa' jimur fuq u dim di l-imbaldakino mofrax l-resistenza il il fazi tal wara l-sprint li kellu jati fil-bidu net Diamandru għe lissa veloċi u koll seri Jiprova jieħu il-lita din it-tiġija biex bekk issa huwa Diamant Durwel li għandu il-vantaġġ ta' tul f'din il-mumenta wek jala jalaq Ġezmar Gafa ma'naħa tar-Rejl Durwell huwa il-possibilment jista' jprova jżomm il l-aħħar ta' din-i tiġrija fadallu elf u metru atmiem u hekk blattak ma' naħda barra jasal minn dak li huwa Moujo Express iżiemel ta' Rod Nigat li palista jinsabi nejn fuq naħda barra wek iprova assalt tal lita din-tiġri Jeżezmar Gafa. Jprova jifri ftit ta' resistenza u hekk. Pero finalment Mowġo l li jiftaħ il-vantaċ għek ta' tullu li raħu koll il-kman ta' għek ta' dritiġrija għall-ħar 1000 metru tal-din il-finali tal-zwimel tal-klassi Silver A issa din naraw li l-Mojo Express minn dak li huwa Diamant Duru għelda un fetħu ftit tal-vantaċ minn dak li huwa Diabolo Kastellet li segwi fti għal-pozizjoni għek fuq jirġa jibda l-attak għaw Diamant fuq Mojo Express ġezmar prova moment Rodni Għarġa jgħatiħ as Maujo Express jirrispondi respondi tajje per-għawek, il-vantax tijaw, minn Diamandurwell, un bat Diabolo Castelletti, segwem meħk mannaħatabara, ċarz Kamilleri per-mezzeta dak li huwa il-zimel tijaw, definij li jissa, saħtu fit ed pozizjoni, għarraħedin javanzaw u koll, parteċipanti uħra, fostom il Mari pas zimel ta' Polgaria u koll, jiderim serraħ messa f'din il-fazita ta' tiġrija. jistaw jgħati koll assalt tijaw u dim, Diamandurwell, u Maujo Express jinsabu ras imbrasse, jitla mannaħatabara ta' xomem meħk dak li huwa de.

Kinadu ma talab xej mezz-zimmel tijaw, wara definiju kif dan mar fuq u fl-axar 200 metru, Bulgarija talab il-massimu mezz-zimmel tijaw, jirna xilu imur fuq u dim fl-axar 50 metru u johrox rebieħ el-itlov. Pasmarek minn Definej Diabolo Castelletti tira pozizjoni is-siltu raba post dak li kien għalinea ma Diamant Durwell rebħa sabiħa wekal Elitlov lof il marik li finalment inexilu jaktaf nofs tul vantaċ elit lof pass u Paul Gallia fil-Cisklager Summer Championship Silver A Final.